Grazzi, Sur President. Id-diskors tiegħi jkun bażikament ibbażat e ħafna minnu fuq dak li il-Ministru, għaliex kif spiega il-Ministru dan huwa suġġett naqra tekniku. U għalhekk qabel ma ngħaddi biex tiddiskuti dawn l-emendi li fih l tal-liġi biex jemenda l-att dwar l-attiv finanzjarju virtuali, il-Virtual Financial Assets Act. Senatis font asir fuq dan lat-dwar l-attif finanzjarju virtuali sabiex niprovanati ftit ta' kontest l-dawn l-emendi li għedin id-diskutu illu. Lat-dwar l-attif finanzjarju virtuali jew kella il-Virtual Financial Assets Act li daħal fil-liġi taħna fil-sena tal-2018, -e kien ġi stabilit biex jirregola il-qasam tal-assi finanzjari virtuali, kif ukoll tal-offerti inizjali tal-assi finanzjari virtuali u biex jgħamil dispozizjoni għal-kustjonijiet ancellari u incidentari maħħom jow konnessi maħħom. Iġi firri bazikament Dan l-lat kien ġi introdott fil-liġi tħana fil-sena tal-2018 biex jirregola issu tal currency fil-fatt taħt il-liġi prezenti tħana il cryptocurrency u nkella l crypto munita ija klassifikata pala assi finanzjarju virtuali pala financial virtual asset. Dan l-lat jiddeskrivi ir requisiti għal dawk li jridu inedu kripto muniti kif ukoll fornituri oħra ta' servizzi inkludi senserija, managers ta' portafoll, portfolio managers, fornituri ta' servizzi ta' kustodja u servizzi nominattivi, jew inkella custodian and nominee service providers, fornituri tal-e-wallets u konsulenti tal-investimenti. Dan li jirregola bazzikament dan l lat. Dan l-att jifdefinixi u rekwiziti u l-kondizjoni meħtieġa tal-licenzja li jiridu jiġu rispettati minn invedidu jew entitajiet li jwma licenzjati biex joħorġu għassi finanzjari virtuali kif definit fil-liġi, ġifiri finanzjarji finanzjari kif definit fil-liġi, jow li jiprov diċertu attivitajiet specifikati fil-reguards ta' dawn l-assi finanzjari virtuali. Allura, basikament, l-att dwar l-attif finanzjari virtuari li janna il-lum, jirrego il da' kollu li jadnek jispiegajt, U dan l-abbot li għedin niddiskutu il-lun l-emendi, għandhom lan li bidlu il-liġi li regola l-qasam tal-assi finanzjarji virtuali kif għadni kif spiegajt fil-qosor. U għallura għalix għedin jisiru dawn l-emendi. Il-raġunja dawn l-emendi jimin għabba l-fat li fl-Unjoni Ewropea jem regolamenti ġodda kif spiega tajjeb il-ministru blisem ta' Mika u Mika bl ingliż ifisser Markets in Crypto Assets, jew jekk nagħmel traduzzjoni diretta bil-Malti swieq fil-kripto assi, u dawn ir-regolamenti li ġodda, ir-regolamenti Mika, għandhom lan li jipprovdu affas legali, jew inkella linji gwida legali ċari lill istati membri kolla tal-Unjoni Ewropea fil-rigwar tal-assi kripto l-emittenti taħħom u l-fornituri ta', ta, ta, ta servizzi relatati. Fik li miħu l-prattikament u ma l-elementi kolla li bħalissa u ma regolati f'pajjiżna taħt l dwar l-attif finanzjarju virtuali u dawn l-emendi qed jitresq biex il-liġi taħna tiġja l Ma' dawn il-regolamenti ġodda tal-Unjoni Ewropea. L-mendi li għedin nid-diskutu l-lum, mux sebbid l-wis il-liġi prezenti tana għal-iex kidbet il-liġi attuali dik il-liġi daħlet fissih fiss-sena tal-2018 jiġi l lat-dwar l-attiv finanzjari u virtuali, din il-liġi kienet ħadet spunt mid direttiva il-mifid. Issa din id-direttiva il-Mifid li għetni referi għalija? Id-direttiva il il-Mifid, jowen kella il-Mifid Directive li bl-Inglis Markets in Financial Instruments Directive, u regolament Europo li zid il-trasparenza fis fisswi finanzjart l-Unjoni Ewropea u jistandardizza il-rapportar regolatorju meħtieċ additti li operaw f'dawni s-swiq. Ġifiri, kull min rrit joffri servizzi pal per eżempju, investment advice, portfolio management, cut the exchange, servizzi oħra pal dawn, fil ta' sem ta' kumpaniji, jew isma ta' kumpaniji, kellum kunu licenzjati taħt dan il-regolament, taħt dan il-direttiva il-mifid directive li kienġi traspost fil-liġi ta' diversi stnilu. Meta kienet onħolqot il-liġi dwar l-attiv finanzjarju virtwali ta' pajjiżna, il-liġi għal kull min irrit joffri is servizzi fir-rigward ta' assi virtuali ġo pajjiżna bosta elementi ta' dinner direttiva l mifid kif nek ispjegajt, ġew ikkupjati u applikati għall ta' tal-assi virtuali. virtwali, bażikament il-liġi ta' li daw l-assi finanzjarji virtuali kim bejn wieħed u wieħor diġa bbazat fuq id-direttiva tal-Unjoni Ewropea bil-isem tal-Mifid. U għalek, per esti dawn il-regolamenti ġodda li palmat għabel l-Mika li juma u kol ħafna fuq din id-direttiva il-Mifid u per esu kol l-liġi għana tal-azz għal-dattif finanzjari virtuali pal-madni kispiegajt kienet u koll i fuq din id-direttiva il-mifid mem lebdaħtieġa għal-ċittibdir gbir fil-ġi s-sentitana biex din tkun konformi mad-dawn il-regolamenti il-ġodda tal-Unjoni Ewropea, il-regolamenti tal-Mika. Allura, ma l-emendi principali li għedin jiġu proposti? Dawn, bazzikament, hemm emendi principali. Lower net, tirrigwarda low il emenda, tirrigwarda l-agent tal-VFA, il-Virtual Financial Asset Agent. U dan, bazzikament, dan ir-ruol tal-agent tal-VFA, il-Virtual Financial Asset Agent, kien ġi introdott fil-reġiet tagħna fis-sena tal-2018. U l-iskop ta' dan kien id-daħal fil-ġidana biex dan l-agent, il-VFA agent, kien ikollu r biex jaġixxi bħala tip ta' intermedjarju bejn il-regolatur li ju għal-MFSE u dawk l-applikanti li għedin, jew kienu għedin, jiprovaw jiksbu licenzja ta' tlat dwar l-attif finanzjarju virtuali. Bazikament dan kien l iskop ir-wol ta' dan il-VFA Agents. Issa dawn il-VFA Agents kienu licenzjati ġo pajizna u pal-masmajna qabel 10 agents, agenti tal-VFA li pal-issa ma' licenzjati ġo pajizna. Issa fil-regolamenti l-ġodda tal-Mika Dan ir tal-agent tal-VFA, tal-agent tal-Virtual Financial Asset Agent, muwiex imsemmi u muwiex meħtieċ. U għalek, din l-emenda li jtissir, u għahda mill-emendi principali jtissir fl-emendi, fl-abbozz li għanna għoddimna għan l lun set dan ir rwol tal-VFA Agent għaliex il-regolantan mika mandux bżon nu muwiex jtissemmi dan r-rwol. Il-tieni emenda principali li tissir f'dan l-ambozz -um li għanna l-lum li emettenti, li xoħez. U li jissa, f'dan l-emendi li għanna u dimna se jintalbu jirreġistraw white paper u jirreprezentawa li l-autorita konċernata, l-autorita kompetenti. Għabel, Kienu ju din il-white paper l-dawn il-VFA, ġin daw l aġenti tal-VFA, għall-jumma jistaw jassassijawa u jaraw jekkix relatata għal-pajizna u jekkandix tiġi moddija l-regolatur. Issa din iħtieġa si t u l-issuers ser ikollom jaddu il-din il-white paper direttament ant il reguratur Dawk kienu, partikament, iż-żoċ emendi principali f'dan l labbot tal-liġi li għanna il-lum. Sur President, jina kif id il-diskors għat li dan u suġġett tekniku għalek għal-dawk li ma jsegwux il-settur dwar l-assi finanzjari virtuali u għankella settur tas servizzi finanzjari jina provajt nati l dawn emendi xie test biex nispiega f'termini termini sempli xe kem stajt dak li edin nitkelmu dwaru il-lum. Jina man sip lebda b dawn -um l emendi u presi dawn umar tal-Unjoni Ewropea l-ridu nkunu allinjati u konformi maħħom jimman l lebda oġezzjoni li dawn l-emendi jitlu fil-liġi tagħna. Sur President, ħanala bil-nedetika l-aħħar parti diskors tiegħi bil diskuti fil-qosor l-informazzjoni li ġiti prezentata fil-Parlament fil ġima li għaddiet mill-Ministru tal-Finanzi bit-tweġiba għaż żewġ mistoqsijiet parlamentari li kont ristaqtin. Bażikament jiena l-ġimgħa kont saqsejt il-Ministru biex jajdilna kemmem kumpaniji reġistrati ġo pajizna, kemm kienem kompreġta ġo pajizna fis sena tal 2020 li ma kienux sottomettu il dekjerazzjoni ta' taxxa u għamit l-istess mistoqsija għas-sena tal-2022. U fit weġiba tal-ministru għalli li fissena sena tal-2021 kienem erbata, emkene erbain, hamso elf Malta, u bejwetu iħor erbain ma kienuċ reġistraw il-rendikont ta' tasċa taxxa taħħom ġuwa pa' jizna u f sena tal-2022 kienem bej u wieħor 48.000 kumpanji reġistraħ ġuwa pa' jizna u 50% 000, ta' dawn il kumpaniji ma kienuċ res u dekjerazzjoni ta' tasċa taxxa għal-din is sena nix fl-ebda mot jimwaxħal fil-ministru, għetni ponti zbaj lejn il-ministru, bl-ebda mot għetni ċara ċara kjem jistajkun. Izda meta rajt dawn il figuri jina kont allarmat. Fl-opinjoni ti għaj, għetni għal ministru għet jaqbel mi għaj, dawn huma figuri figur xokkanti Jenna nittama li insibu raġunijiet għal-fejn dan qed isir, għal il-bizati għaj u jina per-essini pratika fil-settur Allora, għand interess personali dan ma jseħx il-bizati għaj li dan jistaj kollu xie effett negativ fuq il-National Risk Assessment. Jena naf li kien naħbar tajba fil-Reguard National Risk Assessment, iżda jena l-inkwiti għaj u li dan jista ximot e kollu effett negattiv ina nittama li dan ma jseħx. u ma li il-ministri finkin ma l-nis konċenat dan il-settur għandhom xipjan biex ximot din il-problema nindirizzawa. It-tieni eh, soġġet li fuq u mistoqsija parlamentari kienet fil-rgħajt tal-kumpaniji li għandhom kontijiet bankari ġewa pajizna u sirtnaf li ħamsin tal kumpanji ġewa pajizna mandomx kont bankariu ġewa pajizna. Sta biex namela ċara, Sir President, mem lebda liġi li tobliga kumpaniji reġistrati f'pajjiżna biex kollum kont bankarju ġewwa pajjiżna. Zdajna, meta rajt din il-figura, ukoll kont naqra allarmat, għatmammaġinajt li l-ammont ta' kumpaniji huma daqstant li ma' jkollhomx xkont bankarju ġewwa pajjiżna. U jnna, unstaqsi, na' nifem li hemm problemi biex tiftaħ kont ġewwa pajjiż hemm ċertu sfidi s-fidi mhux neċessarjament dejjem jiddependu mill-banek lokali għaliex hemm ċertu rekwiżiti mill-ICB. Imma jina nittama li qed isir sforz biex din il-problema nippruvaw nindirizzawa biex nippruvaw inħeġġu iktar kumpaniji jiftħu konti jitbanka ġewwa pajjiżna u nippruvaw naraw soluzzjonijiet li għan niftħu, namlu għaktar faċli l-kumpanji jiftħu kontijiet bankari ġo pajizna u tu namlu għaktar faċli li joperaw operaw dawn il-kontijiet il -bank, bankari ġo pajizna għalix verament n-sfidi f'dawn iż dawn żoċ Grazzi.